B'investiment ta' €900,000 l-Aġenzija Infrastructure Malta għaddejja bl-aħħar xogħlijiet sabiex tlesti il-proġett u sebbaħ il-Belveder, it-taraġġ u l-bankini fiż-żona tas-Saqqajja. Waqt żjara li għamel fuq lan tax-xogħol, il-Ministru għall-Infrastruttura Aron Farrugia spjega li dan il-proġett qed isir b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali tal-Imdina u x-xogħlijiet qed isiru wkoll f'konsultazzjoni mas-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali minħabba il-kuntest storiku tal-Inħawi. Imma wkoll ġabet ċinkatura tal-qawwi minn Għawdex biex tikkumplementa dan ix-xogħol sabiħ li jagħti issa post ġdid mhux biss ir-residenti imma wkoll dawk illi jżuru din l-akwata fosthom ukoll negozji illi igawdu minn dan ix-xogħol li sar issa. Minnaħa tagħha il-perejt responsabbli minn dan il-proġett, Corinne Dimek, spjegat ix-xogħlijiet li saru f'din iż-żona. Bdejna billi biddilna s-servizzi tal-ilma kif ukoll il-katusi ta' dranaġġ. Tejjibna s-sistema lil uħ tal-ilma tax-xita kif ukoll żdidna pajpijiet biex il-qudiem ikun hawn il-ħtieġa li jiżdied dawl dekorattiv ikun diġà maħsub. Hija semmit ukoll kif is-sena li għaddiet l-Aġenzija għamlet proġett ta' €1,000,000 sabiex saħħet il-pedamenti tan-naħa ta' fuq tat-tela tas-Saqqajja permezz ta' kolonni tal-konkos 6 sulari taħt l-art biex fuqhom ibnew pedamenti ġodda. Is-Sindku tal-Imdina Peter Santmanduka qal li dan l-intervent se jeleva iż-żona tat-tela tas-Saqqajja li titgawda minn numru ta' residenti u turisti. Hawnhekk qiegħda fil-konfini tal-Imdina. Għaw ħafna restaurants ukoll hawnhekk dal-aħħar speċjalment fetħu ħafna restaurants u saret post popolari immens hawnhekk. Kien hemm bżonn l-upgrade u saret bit-travertin bl-irħam u vera ġie sabiħ. Min-naħa tagħna vera satisfatti bħala Council.